Il-Prim Ministru Joseph Muscat appella l-kalma fid-diskussjoni dwar il-kaċċa u sostna li meta l-poplu eleġġa l-Partit Laburista taħ mandat ċar ukoll dwar il-kaċċa fir-rebbija. Il-pożizzjoni tal-Gvern huwa li aħna għandna l-mandat elettorali li permezz tiegħu li nkolli qed nara li l-istadjum tal-kaċċa jibqa' miftuħ. Ovvjament għandek l-għodda kostituzzjonali li jagħtu dritt lil kwalunkwe persuna biex jiġbor il-firem għaddej il-proċess ta' firem. Fl-istess ħin il-Prim Ministru Joseph Muscat kellem dwar l-importanza tal-infurzar u sostna li dan għandu jdejjaq biss lil min jikser il-liġi. Jien il-pożizzjoni tiegħi hija favur li tibqa' il-kaċċa fir-rebbija qegħdin nagħmlu enforcement li forsi qed jdejjaq xi wħud jien ngħid min qed jsegwi l-liġi m'għandux għalfejn jiddejjaq. Fil-waqt li l-Prim Ministru ddikjara pożizzjoni ċara, il-kap tal-Oppożizzjoni qal li għadu qed jistenna. Simon Busuttil qal il-grupp parlamentari trid jiddeċiedi kif jaħsibha dwar ir-referendum fuq il-kaċċa fir-rebbija. Diġà għadt kemm il-darba l-pożizzjoni tiegħi hija li qiegħed nistenna li r-referendum jibda jaħdem skont il-proċedura legali, jiġifieri wara li jiġi verifikat li jinġabru il-firem u l-Partit Nazzjonalista jiddiskuti u jieħu pożizzjoni dwarha. S'issa għadna ma wasalniex f'dak l-istadju.